Permezz tal-proġett Ġifluit il-Kunsill Lokali tar-Rabat se jkun allokat €1,000,000 biex jimplementa proġetti fil-komunità biex tiżdied l-effiċjenza fl-użu tal-ilma. Dan il-proġett pilota se jservi bħala mudell fejn se jiġi żviluppat bir tal-ilma biex jiġi analizzat ir-riskju ta' għarar wara jsir eżami biex jiġu applikati soluzzjonijiet iktar ambjentali. Ġifluit qed isir b'ħidma konġunta bell-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma, il-Kunsill Lokali tar-Rabat flimkien mal-Università ta' Catania, il-Kunsill Reġjonali ta' Sqallija u Aki Castello. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma Manuel Sappiano spjega kif se jaħdem dan il-proġett. Il-proġett ser ikun ukoll qed jindirizza dan permezz ta' installazzjonijiet fil-lokalitajiet tar-Rabat u Aki Castello ta' infrastruttura ħadra li tnaqqas l-arar, jittestja kif dawn l-infrastrutturi jaħdmu u r-riżultati tagħhom imbagħad jitlu f'mudell li ħajurina l-interventi li hemm bżonn sabiex innaqsu l-ġenerazzjoni ta' ilma tax-xita fit-toroq li fl-aħħar mill-aħħar wasal għall-arar. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet kif dan il-proġett se jara li jimplementa infrastruttura ħadra u għalhekk se jinbena roof garden fiċ-Ċentru Nazzjonali għall-Konservazzjoni tal-Ilma. L-istess sfida li niffaċċjaw aħna bħala pajjiż f'Malta jiffaċċjawha wkoll fi Sqallija. Għalhekk li dan il-proġett li jġib flimkien lil Sqallija u lil Malta jista' iservi bħala proġett pilota biex permezz ta' dak li joħroġ minn dan il-proġett li ser ikun iffukat fuq il-lokalità tar-Rabat. Inkunu nistgħu naraw kif infrastruttura ħadra tista' tgħin ukoll biex nimmitigaw l-arar f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus spjega kif il-problema tal-arar qed tħalli ħsarat kbar lil bosta djar. Qed ninnotaw li f'dan l-aħħar żmien qed jiżdied in-numru ta' ilma li jkun nieżel ovvjament mill-maltempati li jkunu qed iseħħu ġewwa pajjiżna. U allura ħanaraw kif dak l-ilma nkunu qegħdin niġbruh biex nevitaw l-arar li jagħmel aktar ħsarat fil-residenzi li qegħdin fl-akwati.